xol mux infittex un pijek mandiċ. Għax ħin man sibx, imma emmin li li ma jifimnix. Mani għafqati mal xoli memx las, xnil besan ġew lan għas bisnati kas. Mal mejda laħallin poċin kunjien, imma nitaxa narana flimkien. Man ker ker għat, in lest il qadi min qalbi kull jum. Ma nafx ħin bdejt, u isqan asnaf kem fadalli jindum. Psikologija jien qatt ma studijajt, biss meta mdejja issibni warajk. Ċertifikat ta' tabiba m'għandix, biss meta timrat taran indur bi. Jien ma naħdimx imma mani qafqat, festi m'għandix lanqas is-sibtu l-ħadd. M'għandix karriera x'ħadd dan l-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik, jekk ma jinxejn jiena kollox għalik. Bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar. Lif m'għandi qatt nibqa' għaddejja marita u m'inix. Jekk bla ħabtit qatt ma nistrajkja għax union m'għandix. Bonus m'għandix u ma nipprotestax, qatt ma navvanza biss ma jimportax. Xogħli bla ebda kundizzjonijiet, u jekk għajjejt nibqa' għaddejja fis-skiet. Jien ma naħdimx imma mani qafqat, festi m'għandix lanqas is-sibtu l-ħadd. M'għandix karriera x'ħadd dan l-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik, jekk ma jinxejn jiena kollox għalik. Bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar. Jien ma naħdimx imma nixtieq li tapprezzawni aħjar. Ma jimportax l-aqwa li naf illi tinsabu kontenti f'tiddar. Proset, Karen, u propju issa tlaqna data twelit. 1893. Xogħol preferit? Kant. L-isbaħ persona fid-dinja li? Michael Bublé. Eurovision jew tkanta f'kunċert bi? Inkanta f'kunċert bi. Kieku xi ħadd kellu jekteb biografija dwar Karen, x'għandu jkun it-titlu? Issa taw. L-ambizzjuża. Is-seri u sajrulek? Isajruli. Kelma l-irtuża ta' spiss. Int bis-serjetà. Kif timmaġinak għax 10 snin oħra? Avvanzajt iktar fil-karriera tal-kant. Kemm tħossok sexy minn wieħed sa 10? Disa. Bil-kalma jew bil-aġla? Bil-aġla. Ikollok temigra fejn tażel li tmurtejx? L-Ingilterra. Xi ħaġa li vera tirrabjak? Id-dużonista. Kulur preferit? L-aħmar. L-isbaħ ħaġa li għandha Karen fiha hi? Għajnejja. Temmel jimħajja wara l-mewt? Iva. Oġġett li ssibu dejjem fil-handbag tiegħek? Mera. Tagħti jew taqla? Nagħti. Ikollok biddel iżmek x'tażel li jkun? Nicole, tajjeb, dik kienet il-logħba tal-verità ma' Karen, infakkarkom ukoll.